Issa li triq ta' sejba fl-imqabba tinsab miftuħa mill-ġdid ta' traffiku wara xogħlijiet estensivi li saru f'parti minna hemm sentiment ferm pożittiv li traffiku se jkun mexxej fl-inħawi magħrufa bħala tal-in mill-mina. Fuq il-post fejn saru x-xogħlijiet Wan News iltaqa' mas-sindki tal-imqabba u tal-Erendi li tnejn innutaw li dan il-proġett se jkun ta' benefiċċju kbir għal dawk li jridu joħorġu mill-inħawi jew jidħlu fihom. Is-sindku tal-imqabba Grace Marie Zerafa għaltinna li l-Kunsill tal-imqabba għamel pressjoni sabiex dawn ix-xogħlijiet isiru u li l-esperti wrew li issa din it-triq għandha sservi għal snin twal mingħajr perikli. Bla dubju se tkun qiegħda tgħin din għax minflok ħajqogħdu jgħaddu mill-kord tar-raħal jew anke minn taħt il-mina dik li nafu aħna l-mini ta' Ħarkirkop, issa nies ħajkunu jistgħu jgħaddu minn din in-naħa u jduru lejn ta' Gandja. Jiġifieri ħatkun żgur aktar ta' sosten anke għal vetturi goffi li ta' kuljum jgħaddu biex jassistu l-barrieri u dak kollu li għandna fil-madwar fejn tidħol infrastruttura. Nifhmu wkoll l-inkonvenjent li ġabet magħha kemm għar-residenti u għal dawk kollha li jiffrekwentawha. Iżda wieħed irid jifhem li sabiex neħħa l-periklu li kien hemm fiha kien hemm bżonn li jsir xogħol immedjat. Fil-fatt ta' min ifakkar li x-xogħlijiet saru b'emerġenza mill-Infrastructure Malta b'investiment ta' aktar minn €1,500,000 minħabba li kienet ċeddit it-triq. L-Aġenzija wettqet xogħlijiet biex tinbena mill-ġdid din it-triq li tul is-snin spiċċat soffriet ħsarat estensivi. Inbniet ukoll struttura indipendenti għal din it-triq pedamenti msaħħa. Xogħlijiet oħra ta' dan il-proġett jinkludu komunikazzjonijiet ta' drenaġġ, ta' telekomunikazzjoni u tal-elettriku mill-ġdid qabel it-tqejjid ta' ġdid tal-asfalt. Intant kif tħabbar fil-jiem li għaddew u kif innota s-sindku tal-Erendi David Michael Xkembri, it-triq tas-sejba se sservi ta' rotta alternattiva għal dawk li jridu jmorru lejn Ħall Ormi wara li ngħalqet temporanjament il-flyover tal-proġett tal-Luqa Junction sakemm isiru x-xogħlijiet. Din l-inna solvitinna ħafna problemi għax kienet relief road għal min irid jitravilja minn nord għall-isfel ta' Malta u l-valur tagħha huwa imprezzabbli. Kienu jużawha bħal alternattivi għal proġett ta' Ħalluqa u l-inna kienet qiegħda tgħinna biex inneħħu dak it-traffic li kien jgħaddi mit-triq Siġi u ġewwa Erendi. Iż-żewġ sindki fuq kollox irringrazzjaw li tmexxija tal-Infrastructure Malta u l-Ministeru għall-Infrastruttura filwaqt li nutaw ukoll il-kollaborazzjoni li kien hemm bejn il-Kunsilli tal-Imqabba tal-Erendi u anke tas-Siġġiewi sabiex jitnaqqas l-inkonvenjent fuq ir-residenti.